Wasal iż-żmien sabiex ix-xogħol tal-awtur jaqleb bħala impjieg professjonali. Dan huwa l-appell tal-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb Mark Camilleri kif f'intervista ma' Net News saħaq li l-investiment fil-letteratura Maltija fl-aħħar 20 sena żdied b'letteratura varjata. Huwa spjega li bħala kunsill huma jkollhom dejta ċara ta' kemm ikunu qed jiġu mislufa kotba mill-libreriji pubbliċi madwar il-Gżejjer Maltin u hekk ukoll ikollhom ir-rata ta' awturi li huma msieħba fil-libreriji numru li matul is-snin qiegħed jiżdied b'rata konsiderevoli kif Camilleri saq illi f'Malta hawn mijiet ta' awturi. Minkejja dan kollu aħna ovvjament irid neqgħu nsostnuha din l-industrija ma nistax ngħidu issa hemm numru qegħdin kuntenti bin-numri li hemm niefu hemm jaqgħod minn kontent fil-ħajja kont nikteb awtur li jikteb qatt ma jgħid jiġi noħroġ ktieb xi nispiċċa ktib ngħid kieku jien kont nirranġaw aħjar is-sitwazzjoni trid tagħmel l-istess ħaġa teqgħod tipprova ttejjibha. Camilleri li huwa wkoll huwa nnifsu awtur ta' kotba bil-lingwa Maltija bis-sensiela tal-Ispettur Gallo fosthom il-kotba prima faċe u alias insista dwar il-bżonn illi bħal pajjiżi barra minn xtutna l-awtur Malti jieħu l-kitba bħala impjieg full-time b'mod professjonali. U asqar illi fieri barra minn Malta bosta jistaġbu bil-letteratura varjata li toħroġ minn pajjiżna meta wieħed jinkonsidra id-daqs tal-popolazzjoni Maltija. Naf il-waqt li tkellem dwar kemm huwa importanti li l-ktieb ikun f'sinerġija ma' midja oħra bħat teatru jew it-televiżjoni. Aħna favur illi ktieb jiġi adattat għat-teatru, ktieb jiġi adattat għal fuq it-televiżjoni. Però jiġi adattat billi jiġi rispettati id-drittijiet tal-awtur u tal-pubblikatur. Mark Camilleri sostna li m'għandniex naraw biss li xogħol l-awtur ikun konfinat għal Gżejjer Maltin biss iżda insista li għandhom jimirħu barra minn xtutna. Qed naraw oltre illi jkollna drittijiet tal-awtur illi jiġu mixtrija biex il-kotba tagħhom jiġu tradotti barra minn Malta. U dik hija xi ħaġa aħna ma rridx ikunu insulari naħsbu biss dak li qed jiġi f'pajjiżna però rridu morru oltre wkoll. U insista wkoll li f'pajjiżna hawn minn kull tip ta' awtur u ġeneru. Mark Camilleri jispjega illi kull min jixtieq xi forma ta' gwida fuq dan ix-xogħol għandu jikkuntattja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Awturi hemm barra hemm. Sakemm tagħmel l-ewwel pass. Dejjem sakemm tagħmel l-ewwel pass, jiġifieri ikollok minn kull tip, hawn min jiktiblek memwara, hawn min jiktiblek finzjoni, min jiktiblek poeżiji. Imma sakemm tagħmel l-ewwel pass. Ovvjament jekk hemm affarijiet li jixtiequ direzzjoni dwarhom, l-istaff tal-Kunsill qiegħed hemm biex jgħinhom dejjem japproċċjawna aħna ħajnu kulħadd. Francesco Catania, għal Net News.